Malta se tkun waħda minn 192 pajjiż li se jieħdu sehem fl-Expo 2020 li se jsir f'Dubaj. Imtella kull 5 snin fuq perjodu ta' 6 xhur, l-Expo hija l-ikbar avveniment internazzjonali f'termini ta' skala, tul ta' żmien u attendenza tal-viżitaturi. Hija ġabra globali ta' nazzjonijiet li tiffoka fuq temi speċifiċi marbuta mal-iżvilupp tal-bniedem u tenfasizza l-progress xjentifiku, teknoloġiku, ekonomiku u soċjali. Malta sa issa pparteċipat fi 3 Expos mis-sena 2020 u din se tkun it-tieni darba li se tilqa' l-padiljun tagħha stess bi programmi mimli avvenimenti mifruxa fuq is-6 xhur kollha. Waqt business breakfast li tratta l-parteċipazzjoni ta' pajjiżna f'dan l-Expo kienu bosta l-imsieħba soċjali li faħru l-parteċipazzjoni ta' pajjiżna f'dan l-Expo. Anthony David Gatt mill-Malta Enterprise waslinna aktar dettalji dwar dan. L-irwol ta' Malta ikun li nuru Malta x'inhi. We update impressions about the country, nagħtu l-informazzjoni dwar l-industri differenti li għandna qed inqajmu l-qudiem mexxu l-qudiem bħala pajjiż, iżda wkoll nieħdu opportunità sabiex nitkellmu ma' pajjiżi oħrajn ma' kumpaniji li jistgħu jkunu interessati li joperaw minn pajjiżna. Il-Ministru għall-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Dr. Mirjam Dalli tenniet l-importanza li nipparteċipaw f'din l-opportunità ta' 6 xhur għaliex pajjiżna jista' jirbaħ biss minnha. L-iktar messaġġ importanti li qegħdin ngħaddu wkoll huwa li pajjiżna huwa miftuħ għall-business. Irridu nattiraw intrapriżi ġodda, investimenti ġodda u niċċerċ ekonomiċi ġodda, ser inkun qegħdin nuru wkoll aħna x'kapaċi noffru u nemmen li din hija opportunità ta' 6 xhur li pajjiżna jista' jirbaħ minnha.